Il-Gvern Soċjalista ma jimpurtax mill-familji Maltin u Għawċin u ma fadallux diċenza għax moħħu biss fil-poter. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed indirizza attività politika fil-Gżira bit-tema flimkien għal pajjiżna. Adrian Delija qal il-Gvern Soċjalista ma jimpurtax mis-sewwa u li jiġġieled il-korruzzjoni bis-serjetà. Dan meta r-rapport tal-Greco huwa kundanna oħra għall-Gvern Soċjalista li qed jeddet id-demokrazija, jaħtaf l-istituzzjonijiet u jkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Kif jistgħu jemmnu gvern illi kull ma jgħid ma jwettaqx u kull ma jagħmel huwa gidba u kull ħaġa illi jsib jaħtafa f'idejh u jerri l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Jistaġeb il-Prim Ministru u jgħid għal ġifrintom dawn qed jgħidu illi għandna demokrazija dysfunctional. U mela x'għandna? U mela x'għandna Prim Ministru? Huwa qal quddiem dan kollu il-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' mistaġeb kif l-istituzzjonijiet barranin ma jemmnux lill-Gvern Malti u l-Ministru Elena Dalli tipprova titfattor tar-riżultat tal-emil tal-Gvern fuq l-Oppożizzjoni. Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled il-korruzzjoni b'serjetà u b'vuċi soda u għalhekk ressaq mozzjoni sabiex il-Parlament iwaqqaf immedjatament kumitat parlamentari li jkollu lan li jifli u jistudja ir-rapporti tal-Greco u tal-Kummissjoni Venezja u jirrakkomanda kif dawn ir-rapporti għandhom jiġu implementati. Hemm oppożizzjoni b'saħħitha u partikolarment u speċjalment meta tnitħattu fuq il-ġlieda għad-demokrazija, din l-oppożizzjoni mhix sa tiċċaqlaq, din l-oppożizzjoni mhix sa tittitoba, din l-oppożizzjoni mhix sa tieqaf f'mument wieħed biss milli iġġiel il-Gvern jagħti rendikont ta' emilu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Ministru Konrad Mizzi se jibqa' ma jġorx ir-responsabbiltà li kien l-uniku Ministru fl-Unjoni Ewropea li semma fil-Panama Papers. Il-korruzzjoni qed tiġi tiswa lil poplu Malti aktar minn 725 miljun euro fis-sena. Adrian Delija qal li kieku m'hawnx din il-korruzzjoni inkunu nistgħu ngħinu lill-anzjani li kull xahar irridu jgħażlu jixtrux il-mediċini jew l-ikel lil min għandu bżonn il-housing soċjali u liż-żgħażagħ li qed jispiċċaw fil-prekarjat. Adrian Delija qal li f'Mejju li ġej il-poplu għandu l-opportunità sabiex jgħid lill-Gvern Soċjalista ibiddel id-direzzjoni u ma jibqax jagħmel aktar sara lil pajjiżna. Jiena nittama li l-Maltin u l-Għawċin jifmu dak li għaddej minnu, iqumu u jieħdu r-responsabilità tagħhom u jagħmlu d-dover tagħhom biex fl-aħħar Malta u Għawdex tagħna narġgħu nibdew fit-triq tas-sewwa, fit-triq tat-tajjeb, fit-triq tad-demokrazija, fit-triq illi verament jixraqlu pajjiżna. Il-Kunsillieru kandidat fuq il-lokalità tal-Gżira Jeremy Cardona semma l-problemi tal-kostruzzjoni kif ukoll in-nuqqas tandafa li jeżistu f'din il-lokalità. Ir-residenti tal-Gżira ma jistgħux jibqgħu ostaġġi fir-residenzi tagħhom stess. Huwa saħaq li kunsilliera nazzjonalisti jistgħu jagħmlu differenza f'din il-lokalità. Fl-istess attività tkellem ukoll il-kandidat għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Dione Borg. Huwa qal il-poplu Malti irrid ikun attent għaliex il-Partit Laburista jista' jinkludi klawżola ambigwa fil-programm elettorali li permezz tagħha ikun qed idaħħal l-abort u għalhekk ma jkunx hemm bżonn ta' referendum.